Kull min fl-aħħar daħal il-Belt Valletta seta' jilmaħ struttura ġdida fi ġnien il-Biskuttin u struttura tonda mad-daħla ta' Bib il-Belt u staqsa dwar is-sinifikat ta' dawn il-binjiet. L-istruttura hija parti mill-Viżjoni Malta 2050, il-pjan fit-tul tal-pajjiż għal dawn il-25 sena li ġejjin. Il-viżjoni għandha lan li tibni nazzjon sikur u reżiljenti, ispirat mill-wirt tiegħu u mmexxi mill-progress li jippromovi kwalità ta' ħajja b'saħħitha għal kulħadd. Il-Gvern sostna li din hi viżjoni msejsa fuq ix-xewqat u rakkomendazzjonijiet tal-pubbliku u li dwarha kien hemm konsultazzjoni mal-korpi kostitwiti u l-oppożizzjoni fost oħrajn. TVM News tkellem ma' Anthony David Gatt mit-tim tal-Viżjoni Malta 2050. Spjega li l-binja hija installazzjoni artistika li fija l-pubbliku mhux biss se jisma' u jara kif Malta qed tiġi proposta li tavvanza iżda se jesperjenza. Spjega għaliex iddawret b'materjal li jirrifletti il-madwar. Li għandha l-element ta' riflessjoni. Riflessjoni fuq minn aħna, fuq fejn irridu mmorru u naraw ukoll kif id-dawl qed jiġi proġettat fuq din l-istruttura u joħodna għall-futur. Biswit l-istruttura riflessiva qed tinbena struttura oħra li se tospita l-ftuħ uffiċjali fis-27 ta' Frar. Spjega kif temporanjament saru passaġġi opposta li joħduk minn naħa t'isfel ta' Pjazza Tritoni għal Bib il-Belt. L-aċċess għal kapitali minn fuq il-pont li jagħti għal quddiem il-Parlament mhux se jingħalaq. Dan għajra l-ftit sigħat taċ-ċerimonja tal-ftuħ fejn il-pubbliku se jkun jista' jidħol il-belt minn triq Ġilor Mukassar. Il-Park tas-Serata jibda jiżarma minnu fih ma' tmiem l-avveniment. Mistoqsi dwar l-aċċessibilità Sur Gatt spjega li filwaqt li l-għażla ta' Bib il-Belt hija simbolika għax tirrappreżenta d-daħla għal kapitlu ġdid għal pajjiżna ittieħdu l-miżuri meħtieġa biex l-effett fuq kull min juża id-daħla tal-belt ikun minimizzat. Aħna preparajna anke permezz ta' stewards li għandna fil-madwar sabiex jindikaw dak li jkun minn fejn għandu jgħaddi. Ħad naħseb ukoll li ndaħlu l-element ta' tactile material għal persuni li għandhom bżonn iktar gwida, persuni qsim mid-dawl, u qed naraw ukoll li dak kollu li nagħmlu qed jippreserva anki id-daħla tal-belt u l-funtana ta' Tritoni anke bil-materjali li qegħdin jintużaw. Tem jispjega li l-installazzjoni immersiva fi ġnien il-Biskuttin ser isservi ta' spjega għall pubbliku dwar il-Viżjoni 2050 għal 3 xhur wara t-tnedija.